Heritage Malta dak kif lestiet proġett ta' tisbieħ fid-daħla ta' Forti delli Mara. Dan kien jinkludi żewġ affarijiet, l-ewwel nett ir-restawr tal-bieb prinċipali tal-fortizza illi huwa dak oriġinali li kien ġimqiegħed fl-1881. Dan huwa bieb biex ngħidlek partikolari ħafna ta' kif kienu jsiru fil-fortizzi Vittorjani, huwa magħmul minn ħadid u njam, għandek wara tal-injam biħxuna ta' 3 pulsieri filwaqt li quddiem għandu pjanċa protettiva li kienet tagħmlu bulletproof għal dak iż-żmien biħxuna ta' kwart ta' pulsier. Dan ġie żarmat, ix-xogħol ħa numru ta' xhur minħabba li kien restawr dettaljat ħafna, inħadem kollu fuq il-post fejn sar ir-restawr kemm tal-injam biċċiet li kienu tmermru u tkissru ma' żmien u anke r-restawr tal-ħadid ta' quddiemu illi fil-maġġor parti tiegħu baqa' dak kollu oriġinali. Wara li lestejna dan il-bieb ħsibna biex nerġgħu nippruvaw u nagħtu dera ta' kif kienet il-fortizza sa qabel l-1956. Dik is-sena il-fortizza kienet ġiet magħluqa għal skop militari, ma kienx baqgħet tintuża għal skop ta' difiża tal-kosta u kien sibna ritratt li jeżisti mill-1954 illi juri kif kienu miżbugħin il-bieb u d-daħla. U permezz dan ir-ritratt erġajna ħloqna l-istess viżwal illi kien jeżisti il fuq minn 60 sena ilu fejn id-daħla issa ħadet dera ħafna ħjar.